Għaddew 41 sena mill-att eroiku ta' Paul Cremona meta propju fis-26 ta' Deċembru tal-1984 b'kuraġġ kbir kien rema bomba fuq il-blat fil-bajja ta' Spinola wara l-induna li kien hemm individwi li poġġew bomba taħt it-taraġġ tal-gażin tal-Partit Nazzjonalista f'San Ġiljan. Ħafna jirrakkuntaw kif dakinhar kien ra xi ħaġa suspettuża taħt it-taraġġ tal-gażin tal-Partit Nazzjonalista. Cremona ħar riskju u tefa' l-bomba fuq il-bajja ta' quddiem il-każin u ftit minuti wara kienu nstemaw l-esplużjonijiet li dwew minn San Ġiljan sal Il-ġimgħa fil-għaxija l-Partit Nazzjonalista fakkar l-att eroiku permezz ta' ċerimonja fil-post propju fejn Paolo Cremona tefa' il-bomba u dawk preżenti nġabru quddiem il-plakka kommemorattiva li ġiet inaugurata sentejn ilu. Matul iċ-ċerimonja ntqal li Paolo Cremona salva lil pajjiżna minn paġna mudlama oħra fl-istorja politika tagħna, dan apparti li salva lil ħafna nies li saru l-ġenerazzjoni li kontribwixxiet għall-iżvilupp tal-pajjiż. F'messaġġ qasir, it-tifel ta' Paolo, Warren Cremona, sostni li dan huwa episodju li jġib miegħu weġa għaliex ġustizzja baqgħet ma saritx. Tanti li missieru spiċċa arrestat għal xejn, dan apparti li ringrazzja lil dawk preżenti li matul is-snin baqgħu ifakru dan l-att eroiku. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg li sellem il-memorja ta' Paolo Cremona kif ukoll poġġa l-fjuri taħt il-plakka kommemorattiva. Elix Borg li kien akkumpanjat minn Sara saħaq li Cremona għamel qatt ta' altruiżmu, karatteristika li ħaddan il-Partit Nazzjonalista u ddeskriva dik il-ġenerazzjoni bħala nies li kellhom imħabba lejn il-pajjiż u lejn dawk ta' madwarhom. Intant wara iċ-ċerimonja kien hemm ukoll qudiesa f'San Ġiljan li fakret il-memorja ta' Paolo Cremona. Preżenti kien hemm bosta deputati u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.